It-tnejn Malta ċċelebrat l-ewwel festa pubblika, il-Festa ta' San Pawl Nawfragu. Ħafna Beltin li għalihom dan il-jum ifisser iċ-ċelebrazzjoni tal-patrun tagħhom bdew il-ġurnata b'qudiesa ċċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna biex imbagħad fis-sija ta' wara nofsinhar irħewla għal marċ tradizzjonali li jittella mill-għada tal-Pawlini li din is-sena qed tiċċelebra wkoll il-50 anniversarju. One News żar il-Knisja ta' San Pawl fil-Belt fejn devozzjoni qawwija dawk preżenti semgħu il-kelma talla, il-kelma li Pawlu kien wassalha f'pajjiżna, meta pajjiżna kien għadu b'kultura punika. Tkellimna fost l-oħrajn ma' koppja Ingliża li għat-tielet darba qed tiċċelebra din il-festa f'Malta u spjegawna li jkunu ħerqana jattendu għaliha. It's not something we see in the United Kingdom, and it's something that's completely different to what we're used to, so it's worth coming to see. Ili żmien twejl, bħallum ġifieri il-ġurnata tal-lum fil-għodu ma kollox naqsam ma xeħli fil-qoddisa ta' hekk. Għax il-festa tiegħi u jien nisimni Pawlu u niġi għaliha kull sena. U kemmilkom li tattendu għaliha l-festa? 20 sena naħseb, speċjalment festa tax-xitwa nħobba ħafna. Bħala festa hija kollox hu. Sabiħa, toħu pjaċir, la ma jkollokx problemi il-festi tal-belt kollha sbieħ. Kien hemm min spjegalna s-sodisfazzjon tiegħu dwar l-aħbar li l-Papa Franġisku ġej Malta fil-31 ta' Mejju li tħabbret waqt il-quddiesa. Festa sabiħa u festa kbira u festa nazzjonali u hekk nara jiena. U ħappjaċir li bil-bċara li għamlunna li ġej il-Papa Malta u kollu. Ma naqax lanqas il-briju fit-toroq Beltin meta wara nofsinhar telaq il-marċ tal-festa. Hawnhekk mijiet inġabru flimkien biex jiċċelebraw id-devozzjoni lejn San Pawl bl-aktar mod brijus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.